Patrimark Montebello fl-artiklu tiegħek The Humanist Philosophy in Peter Cacharo's Cantilena ta' tibidu billi sostni li Pietro Cacharu huwa l-ewwel filosofu magħruf f'Malta s'issa. Xi ġelek tistqar dan? Il-kelma filosfu isemmija Brandan innifsu, dak li kiteb il-verżjoni tal-Kantilena li għandna llum. Issa il-kelma filosfu u filosofija nbidlet ma' żmien, qabel kienu jifhmu biha mod, mbagħad ma' żmien bidlet u llum nifhmu biha mod ieħor. Dak iż-żmien kienet tfisser minħabba li kien hemm kultura ta' umaniżmu, jiġifieri ma kienitx xi ħaġa tal-istudjużi biss, il-poplu kien jgħix l-umaniżmu bħalma llum il-koll kemm aħna ngħixu l-utilitarizmu Amerikan, il-koll kemm aħna u l-pragmatiżmu Amerikan. Hekk dak iż-żmien kien hemm l-umaniżmu u Cacharu Pietru minn dak li nafu kemm il-Kantilena kif ukoll minn dokumenti oħrajn li għandna fl-arkivi nafu li kellu il-ħsieb ta' dan l-umaniżmu. U allura jsejjaħlu filosfu. U aħna dik il-preċiżjoni ta' kelma, mhux qed isejjaħlu filosfu għal xejn Brandan, inqisuha bħala valida. U allura wieħed mill-iktar naturalment magħrufin li Maltin li nafu biha tul l-istorja kollha tal-filosofija f'Malta. Il-fatt li l-Kantilena hija xogħol sabiħ bil-Malti għalik ma jfissirx sens ta' indipendenza, iżda karatteristika ta' individwu li jixtieq ixandar l-identità tiegħu. Ma taħsibx li l-fatt li Pietru Cacharu kiteb bil-Malti il-sint Welidu seta' kellu f'moħħu xi tip ta' għajta għall-indipendenza fejn irid joħloq b'xi mod kuxjenza l-kitba bil-Malti? La waħda u laqas l-oħra. L-ewwel nett ma naħsibx li il-fatt li kiteb bil-Malti u l-fatt li kiteb f'termini umanistiċi mhijiex għajta l-indipendenza. L-indipendenza ħafna snin wara ġiet meta Manuel Demek fil-bidu tas-seklu 20 isemmi l-ħelsien u l-indipendenza kienet għadha stramba ħafna l-Maltin li jaħsbu b'dan il-mod. Aħseb wara fis-seklu 16 ma kien hemm ebda idea ta' indipendenza f'dan. Wis aktar li kellu xi idea li jaġevola il-lingwa Maltija jew kellu xi idea ta' li nżommu l-lingwa tagħna ma naħsibx li kellu dawn l-idejat. Uża il-Malti għaliex kienet parti minn dik il-kultura umanistika. Infatti ħafna mill-kitbiet tiegħu oħrajn huma bit-Taljan jew bil-Latin. U mbagħad idaħħlu xi kelma Maltija l-ewwel hemm. Għalkemm kienu jitkellmu l-Malti imma ma kienitx il-lingwa tal-Kolti. U allura jużah bħala parti mill-filosofija li kien hemm dak iż-żmien tal-umaniżmu, li kien parti minn rinaxximent ta' dak iż-żmien ma' sqallija dejjem mhux aħna, dejjem meħuda minn sqallija u mir-rejiet mis-Slatin ta' Aragon. Iktar tard fl-istess artiklu tiegħek inti targumenta li l-Kantilena m'għandha l-ebda rabta ma' twemmin reliġjuż, kif ukoll l-ebda referenza diretta mal-ħajja ta' Pietru Cacharu privatament, iżda ma' sitwazzjoni fil-ħajja ta' bniedem in ġenerali. Jiġifieri ma taqbilx ma' Wettinger li rabat il-Kantilena ma' ħajjet Pietru Cacharu u xi fallimenti li seta' kien għaddej minnhom? Naħseb jekk norbtuha mal-ħajja ta' Cacharu biss inkunu qed indejqu ħafna. Imma setat kienet hekk u tkun dejqa. Imma ma naħsibx li hu hekk. L-ewwel nett ma jużax lingwaġġ reliġjuż f'ebda parti minnha huwa parti minn din il-filosofija umanista u tkompli tikkonfermanna il-kelma li juża Brandan li dan huwa filosfu umanista. Imbagħad il-fatt li qed jieħu spunti minn ħajtu da ma tistax inti titkellem mingħajr ma il-barra mill-esperjenza tiegħek. Fil-fatt Cacharu Pietru kellu l-esperjenzi tiegħu, kellu l-esperjenzi anki ħuħ u ġifieri jieħodhom minn hemmhekk, imma mhux qed jitkellem fuqhom as such, qed imbagħad jiġġeneralizza.
u għalhekk jersa aktar lejn dik li aħna nsejħula filosofija, ġifieri mhux qed jibqa' fuq affarijiet partikolari imma qiegħed jiġġeneralizza. U din hija s-sabiħ tagħha din li qiegħed jieħu spunti mill-ħajja konkreta, imma qiegħed jibdilhom farti. Farti u anki sa ċertu punt fantasija. Il-filosofija umanista tibda tagħmel raġunamenti li huma li ma jittieħdux mill-simboloġija jew mid-diskors reliġjuż. U fil-fatt fil-kantilena la jidħol Alla, la jidħol il-ħsieb divin, laqqas ma jara lill-bniedem bħala xi ħadd li qisu fuq mirkeb li qiegħed fuq baħar tad-destin jew tar-rieda divina. Le, qed jara ċirkustanzi u f'dawk iċ-ċirkustanzi qed jilmaħ ħwejjeġ ogħla metafiżiċi aħna nsejħulhom. Kien hemm min qabel pereżempju il-waqa tal-ħajt jew tal-bini jew il-bini mibni fuq tafal jew anki il-ġbija li niżel ġobir bħala ġbijat bibliċi. Pereżempju, San Mattew li jitkellem fuq il-bini li jsemmi Ġesu li waqa' meta ġilda u għandek il-Ġeremija li kienu xeħtuh fil-bir u allura hemm dik l-idea tal-bir. Jiena naħseb huwa iktar litterali minn hekk imma kaxaru, ma naħsibx li qed joħodhom f'sens bibliku komuni ħafna x'huwa ġbijat komuni ħafna, ma naħsibx li qed joħodhom minn hemm. Jidher kif qalu studjużi oħra fosthom Brinkat pereżempju li kien hemm problema bil-ħitan ġol imdina u li f'dak iż-żmien lejn dak iż-żmien waqgħu il-ħitan, niżlu xi biċċiet mill-ħitan. U naħseb kienu minn hemm l-ispunt kien totalment lajk mhux reliġjuż li Pietru ħa l-ispunt tiegħu. Waqti